L-esperjenza li kellna kienet waħda eċċitanti ħafna għaliex l-ewwel darba li kont se nikkompeti f'dan l-istil, 12 round b'żewġ minuti l-wieħed full contact kickboxing kiena usually jiġifieri nikkompeti K1, però lqajt l-isfida kont naf li aħna nikkompeti kontra champion mondjali u li huwa ta' livell għoli. Meta tiġġieled għal titlu mondjali ovvjament l-opponent ħajkun ta' livell għoli. Dejjem meta Franza wieħed mill-aqwa pajjiżi li hemm ġewwa l-Ewropa, tiġġieled ġo Franza. Aħseb wara tirbaħ mbagħad tirbaħ titlu mondjali kif rebaħ Kietat Sopart il-bieraħ hija xi ħaġa fenomenali. Fil-bidu tar-rounds ħassejta li kienet se tkun bout diffiċli ħafna, però użajna l-esperjenza, bqajna kalmi, jiena u l-coach u l-Merċieqa ħdimna teamwork eċċellenti, għamilna f'xulxin u ħareġ ir-riżultat. Tlejna kemm darba Franza, di għalija personalment hija 13-il darba li tlajt Franza. Morna ħafna posti ġo Franza u tista' tgħid il-level huwa ħafna għoli tal-4 darbiet u l-4 darbiet rebaħhom. Ġifieri nista' ngħidu għandna undisputed champion. L-isbaħ feeling meta tkun iddikjarat champion mondjali, biċ-ċertifikati wkoll mhux just world champion, aħna din iddikjarati champions mondjali tal-featherweight fil-full contact. Ġifieri nibda ngħid meta nara l-film ta' Van Damme, The Kickboxer, nara l-Alex Alessio bit-title belt world champion, ngħid jiena wieħed minnhom, fimt? Dik hija xi ħaġa brillanti. Tiegħek dak issa. Issa naħdmu għal world title li għandi ġejja, qed tifhimniha fi-29 Ġun, preparat ukoll għaliha, nisperaw li nfiq mill-injuries li għandi għax kif qed ngħidu ma kienx bout easy, għaddejt minn battalja kbira, 12 round nagħtu, back and forward action, rispett lejn l-avversarju li kelli, ġifier kien avversarju tajjeb ħafna u b'saħħtu. Kate ħajerġa' jikkompeti għal titlu issa mondjali wkoll imma għal K1 għax kif nafu l-ġdida li kien hemm ġewwa Franza kienet full contact kickboxing, ġifieri kicks minn qadd il fuq. Id-darba ħajkompli l-istil tiegħu ħajmur titlu mondjali tal-K1, ġifieri Gladiators fid-29 ta' Ġunju ta' da.